ġabru inisara bl-akbar ferħu ħeġġa ħamoru imoru sabetehen emmi ben Allah Nishtertu flar bil-iman Nishtertu flar bil-iman Nishtertu flar bil-iman Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dal-għodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Qegħdin fil-flottava tal-Miliet, jiġifieri il-festa tal-Miliet ma tiqafx ġurnata waħda, imma tkompli sejra għal 8 ijiem sħaħ ngħidulha rottava tal-Miliet. U llum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Ġwan Apostlu u Evanġelista. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Alexia Marija Baldacchino. Ħanejdu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt merijiet. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġ, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Alla missier li tista' kollox. Mulej jiben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna ħarina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti urejtna l-misteri tal-verb tiegħek permezz tal-Apostlu San Ġwan. Għamel li nifhmu sewwa kemm nistgħu it-tagħlim li hu fislilna hekk tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li leħ ħarisna u li messew idejna, jiġifieri l-kelma tal-ħajja, dan sejrin inxandrulkom. Għax il-ħajja deret u aħna rajnija u qegħdin niġdu għalija. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u deret lilna. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna. U l-għaqda tagħna tkun mal-missier u ma' Ibnu Ġesu Kristu. U qegħdin nikdbu dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Ifirħu ġusti fil-mulej. Ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej saltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer sħab u dlam hemm madwaru, is-sewa u l-ħaq, is-sisien tat-tron tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej.
bħax-xama jdubu l-muntanji qudiem il-mulej, qudiem is-sit tal-art kollha, ixandru smawijiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej, ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Lilek u Alla infaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemma glorjuża tal-Apostli. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni kif kien għadu id-dlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu l-ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom għalaw il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qiegħduh. Pietru u d-dixxiplu l-ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien. Imma d-dixxiplu l-ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxix tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh xmum Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maqtul li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu l-ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal hu wkoll ra u emmen. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qaddis tal-lum, kelma fuq il-qari tal-lum. Illum kifet qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Ġwan Apostlu u Evanġelista. Dan San Ġwan kien kellu ħoħ, ġagbu, il-gbejr, kienu uliet Zebedew u Salome. Zebedew kien negozjant sajjid gbejr. Salome kienet saret imbagħad dixxiplu ta' Ġesu. X'aktarx li San Ġwan ħa l-edukazzjoni tiegħu fis-setta taż-Żeloti, kienet setta ġellieda. Dawn iż-Żeloti interessanti, kienu jilbsu l-mantel, kienu kontra Rumani. Kienu jilbsu l-mantel, kienu jkollhom stallett taħt il-mantel u jekk jinsetgħu isibu xi soldat Roman waħdu kienu jċaxpulu daqtejn bl-istallett u jħalluh mejjed hemmhekk. Aktar tard dan Ġwanni l-Evanġelista sar dixxiplu ta' Ġwanni l-Battista u minn hemmhekk u ħoħ saru dixxipli ta' Ġesu. Ejja, kien wieħed mill-qrib ħafna ta' Ġesu. Jekk tiftakru kien dak li poġġa rasu fuq sider Ġesu waqt l-aħħar ċena. Dan San Ġwan kitbilna aktar tard, naħseb meta sar dixxiplu ta' Ġesu kien għadu żgħir mhux ħażin, kien għadu żagħżugħ. Fil-fatt il-Vanġelu tiegħu kitbu madwar sena 100. Waqt li l-oħrajn kitbu kmieni, sena 75, 70. Tajjeb, Ġwanni kiteb madwar sena 100. U l-Vanġelu tiegħu huwa ftit differenti minn tal-oħrajn, minn tal-dawk li jgħidulhom is-sinottiċi, San Mattew, San Marku, San Luqa. Is-simbolu tiegħu huwa l-ajkla. Għaliex huwa aktar teoloġiku. X'insibu fil-Vanġelu ta' San Ġwan li huwa ftit differenti mis-sinottiċi?
San Ġwan ma jitkellemx fuq mirakli, imma jitkellem fuq sinjali. Ara, is-sinjali. Jiġifieri, sinjali jfisser qegħdin naraw il-mirakli, imma rridu jwasluna x'imkien ieħor. Ara, San Ġwan jitkellem ukoll fuq is-sija ta' Ġesu. Matul il-Vanġelu tiegħu isemmi diversi drabi is-sija ta' Ġesu, is-sija tal-glorja, is-sija tal-passjoni. Meta Ġesu jitla fuq it-tron tas-salib. Dan San Ġwan jippreżentanna lil Ġesu bħala liben talla. Rajna l-ewwel lezzjoni mill-ewwel ittra ta' San Ġwan jitkellem ħafna fuq fil-bidu kien il-verb u l-verb kien Alla u l-verb kien ma' Alla, rajnieh fil-miliet. Il-prologu ta' San Ġwan huwa oriġinali ħafna. U jgħidilna liben talla ġie jagħmel fostna. Taf xi tfisser? Tfisser li liben talla ġie jagħmel l-għarix fostna. Bena l-għarix fostna. Għalhekk fuq it-tabernakli tagħna nagħmlu dak il-kanapew biex infissru dan l-għarix tal-liben talla li ġie jagħmel fostna. San Ġwan għalinna daw ġie f'daru u niesu ma laqgħux. San Ġwan. Għandu ħafna karatteristiċi interessanti dan San Ġwan. Jikbinna wkoll tliet ittri osra li fihom jitkellem b'ħafna fuq l-imħabba. Fuq l-imħabba. U jagħtina l-isbaħ definizzjoni ta' Alla li tikkontrasta ħafna ma' dak li Alla kien qal fl-Antik Testament, fil-Ktieb tal-Esodu, meta Mose lil Alla qallu x'ismek? Alla wieġeb jien dak li jien. Juri dak li jgħidula it-trascendenza ta' Alla, l-Alla ma nistgħux nifhmuh. Imma San Ġwan fl-ittra tiegħu jgħidilna Alla hu imħabba. Tal-ħaġeb d-definizzjoni ta' Alla. Alla hu imħabba. U jgħidilna ħafna affarijiet, jitkellem ħafna fuq il-gideb. San Ġwan fl-ittra tiegħu jgħid jekk inti tgħid li tħobb l-Alla u tobgħod il-ħowk, inti giddieb. Kif tista' tħobb lill-Alla li ma tarax u ma tħobbx il-prosmu li tara? Inti giddieb. Jitkellem ħafna fuq ix-xhieda. Aħna xhieda. Ara anke fl-ewwel lezzjoni li smajna. Qegħdin nxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna. Ix-xhieda. Ix-xhieda għax aħna rajna kif rajna fil-Vanġelu Ġesu dan Ġwanni ikun xut tal-qawmien ta' Ġesu. Xut tal-qawmien ta' Ġesu. Ra u emmen, spiċċa l-Vanġelu tal-lum, ra il-faxex mitwija u emmen fil-qawmien ta' Ġesu. Ara. Waħna xhieda ta' dak li rajna. Ma ħanix ninvintawlkom l-affarijiet, ma ħanix nxandrulkom affarijiet li ma nafx, inventawhom xi ħadd. Qegħdin nxandrulkom u intom tridu tagħtu x-xhieda wkoll tkunu Malti allura. Ix-xhieda hija l-martirju. Tkun xut. F'dinja tal-lum ukoll nistgħu nkunu xhieda, rridu nkunu xhieda. Mela San Ġwan jagħtina il-Vanġelu, jagħtina tliet ittri osra u jagħtina l-aħħar ktieb tal-Bibja, il-ktieb tar-Rivelazzjonijiet, il-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan. Nara, l-Apokalissi ta' San Ġwan. Nitolbu l-daqqardejs biex idaħħalna f'intimità ma' Ġesu. Speċjalment meta naqraw il-Vanġelu tiegħu. Narfu lil Ġesu bħala liben talla li ġie fostna.
Aħna niftakru llum fis-sejħa ta' San Ġwan l-Apostlu maħbub tal-Mulej li lilu l-Mulej li jafda lill-Ommu Marija nitolbu lil Alla jwettaqna fil-fidej u fl-imħabba tiegħu biex bil-ħeġġa kollha nimxu fit-triq li għandna qudiemna sa ma naslu fis-sema pajjiżna. Iqaf Mulej mal-Knisja tiegħek jew ix-xandar l-għana bla qies ta' mħabbtek għalina nitolbu. Għamel li dawk kollha li inti ssejjaħ biex jimxu warajk aktar fil-qrib, iwieġbu għas-sejħa tiegħek bl-istess ħeġġa li wieġeb San Ġwan meta sejjaħtlu għal warajk nitolbu. Sieħeb fil-għena ta' dejjem ma' San Ġwan u l-apposti l-oħra lil qaddejja tiegħek Alexia Maria Baldacchino u lil ħutna mejtin kollha nitolbu. Għatina l-grazzja li nozzu kull ma jgħallimna San Ġwan fl-Evanġelju u l-ittri tiegħu biex il-għena tagħna ikun sħiħ nitolbu. Wassal sat-truf kollha tal-art il-bxara tajba tal-Evanġelju biex il-bnedmin kollha ta' rieda tajba jarfuk u jilqgħuk bil-qalb il-verità sħiħa tiegħek nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina wkoll li ġejna għal din l-Ewkaristija. Għatina li narfu l-liben Alla magħmul bniedem għalina u li nkunu xhieda tiegħu fid-dinja tagħna nitolbu. Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li ltqajna magħhom, għal dawk li se niltaqgħu magħhom illum, nitolbuk għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna speċjalment f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino. Nitolbu b'mod speċjali għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li jduru bihom, u nitolbuk għal dawk li għaddejjin mill-momenti diffiċli tal-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fik, nitolbu. Nitolbuk Mulej għall-insar li huma berdin fil-prattika reliġjuża, għal dawk li jridu jieħdu deċiżjonijiet importanti f'ħajjithom biex ma jabbandunawx id-dawl li tagħtina inti nitolbu. San Ġwan l-Evanġelista, Apostlu Evanġelista, jagħtina lill-Omna Marija. Ġesu minn fuq is-salib lil Ġwanni jafdalu l-ikbar teżol li kellu, lil Marija Santisma. Ejju nkunu aħna wkoll devoti tagħha u nitolbuha tidħol għalina quddiem bina Ġesu nitolbu. Nitolbuk Mulej għal pajjiżna, nitolbuk għal paċi fid-dinja. Mulej dawwal il-mexxejja tal-pajjiżi biex xarfu t-toroq tal-paċi u mhux tal-gwerra nitolbu. Mulej Ġesu, inti rid turina l-kobor tal-imħabba tal-missiera għalina b'mod speċjali permezz tal-Apostlu Ħażis tiegħek San Ġwan. Għatina l-grazzja li nifhmu dan il-kobor ta' imħabbtek biex dejjem aktar inkunu ħaġa waħda miegħek, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Imbierek int Mulej. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Jismewiet jixdu l-kobor bil-ħnina tal-Mulej li sar bħalna l-bnedmin. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Klimna jxandar jisseb tal-latana, qlubna jroddu bil-ferħ ima u ħajr. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija. Il-Mulej ħares lejna u ħasrilna, lajb tal-ħtija li sibna fid-dnub. Alleluja, alleluja, twilet il-Messija.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddes mulej id-doni li qegħdin nofrulek u għallimna l-misterji tal-verb etern tiegħek bis-saħħa tal-ikla qaddisa li għalija nġbarna, kif bija bħal minn għajn safja u rejthom lill-apostlu tiegħek San Ġwan. Bi Kristus jedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax bil-misterju tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna narfu lil Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull lusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Alexja Marija Baldacchino li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox taħal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġużepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Ġwan Apostlu Evanġelista, ma' l-Apostlu il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missjena li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejk iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi li tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna bħal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu bil-ħidma tal-Ispiritu Santu qed ħejli d-dinja. Dan il-ġisem bid-dem għat-testijak eħlist l-ħtijiet kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidillejn il-komandamenti tiegħek tħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. O Ġesu ħelwa tarbija ħejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. O Ġesu ħelwa tarbija ħejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. O reħelu tal-imħabba il-qalb
tiegħi bihik tixxabba, ejja u Alla f'eddej tiegħi jistri f'qalbi jotmi jiej. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija, Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. Kemm jintħelu Ġesu tiegħi, kemm nixtieq inħadnek miegħi, ħarstek ħelwa tieħdi bdija li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija, Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba. Ħallejtu Alla sema biex teħx fosti il-bnedmin, sir bniedem wieħed minna biex tibdili l-ħatjin, sir bniedem wieħed minna biex tibdili l-ħatjin. O bambin ċkejken ħelwa tarbija, ejja eħlisna mill-lajb tal-ħtija, o Alla taħnina min kemm tbatija d-dejt, minħabba dawk li fdejt, min kemm tbatija d-dejt, minħabba dawk li fdejt. Għadha kif iċċelebrajna l-miliet, għadin fi żmien tal-miliet, żmien sabiħ ħafna, ħanaqra ftit riflessjonijiet qosra fuq xi jfisser il-miliet. Nagħmlu bħala ringrazzjament tal-meditazzjoni tagħna. Ġesu ġejt fostna biex turina l-wiċċ sabiħ tal-Missier. Ġejt fostna biex turina li Alla għadu ma qatax qalbu minna. Ġejt fostna minn Marija Verġni u triedna niġu għandek permezz tagħha. Ġejt fostna biex tfittex lilna mitlufin u timla bis-sens lil ħajjitna. Ġejt fostna biex ma nħossunix aktar weħidna. Ġejt fostna ċkejken u umli biex aħna ma nitkabrux. Ġejt fostna fit-tbatija u biex tbati għax kull min iħobb irid ikun lest li jbati. Ġejt fostna u bħalna għaddejt u għadek tgħaddej mill-ġuħ, mill-faqar u mill-persekuzzjoni. Ġejt fostna biex tibqa' magħna u tkun għalina ikel. Ġejt fostna biex terfana mill-miżerja tagħna u tagħtina l-ħelsien. Ġejt fostna bniedem biex tfejjaq l-umanità marida tagħna u tħallatha mad-divinità. Ġejt fostna u bżonna biex ma ninsewx li aħna bżonnuk.
Ġejt fostna u sa minn twelidek bdejt il-mixja lejn salibek. Ġejt fostna u imlejta bil-paċi, bil-verità u bil-sbuħija. Ġejt fostna biex tfakkarna li aħna wlied maħbuba tal-Alla u tagħmilna werrieta tas-sema. Ġejt fostna u ma nistgħux ma nwaslukx lill-oħrajn. Nitolbu. B'dan il-misteru li jiċċelebrajna u Alla li tista' kollox, għamel li l-verb tiegħek magħmul bniedem imxandal mill-Apostlu San Ġwan jibqa' jammar dejjem fina u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju nofruhom skont intenzjonijiet għal persuni li nixtiequ nofruhom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki, għax aħna nidimmin. Ejjew ja anġli mis-sema mija mija, taraw lil min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija. Ninni la tibki xizjed, ninni Ġesu bambin. Ħalli nalbiki